jina Elton Zarb, naħdem bħala music producer, il nammel da xogħol tul dal-aħħar 20 sena. Bażikament, il-ġurnata fil-ħodu ġeneralment nibdew billi nagħmlu xi editing u nibdew bħala productions. Ġeneralment il-recordings voice u hekk jekk tinħallhom lejn tard wara nofsinhar. Għaliex il-kantanti dak li jkun qajjem il-ġi tiegħu. Allura fil-ħodu ġeneralment nżommu biex nagħmlu editing, mixing u daw l-affarijiet. Però jiddependi, mhux kull ġunta l-istess. Ifimni, ifin kollu, inti qed taħdem ma' nies, qed taħdem ma' artisti b'karattri differenti, b'mużi differenti, qed tipprova żomm l-artist b'mut tajba biex il-performance tiegħu waqt ir-recording toħroġ to the best. Ifimni huwa kbir, one dan huwa ħajtellum il-ġurnata beda bħala l-hobby tiegħi tista' tajtullum huwa l-full-time job tiegħi. U dik li tara li artist u kontent dak ix-xogħol li produċejtlu u mhux għal quddiem dak ix-xogħol li għamilt huwa l-isba' sodisfazzjon li sistattivu u meta tibda ikollok feedback tan-nies li jkun pożittiv ovvjament. Il-parri li nagħti lil min jaqbad din il-karriera fil-verità huwa li jkollu l-imħabba x-xogħol. Alright, dan ħajkun il-business tagħhom, però l-ewwel prioritari jkun l-imħabba x-xogħol, jekk m'hemmx dik ħabba x-xogħol ieħor. Għax. Ma tistax taħdem kellha żgur.